Is-sibt bil-lejl mat-tokki tal-10 ta' filgħaxija jasal l-ewwel grupp ta' immigranti mill-425 illi kienu abbord 4 bastimenti. L-immigranti kollha ddaħlu fix-xatt tal-Isla wara ġimgħat bejn sema u ilma bl-ewwel bastiment li jasal ikun l-Ewropa 2. Dan kien segwit bil-wasla ta' 3 bastimenti l-oħra li kienu mimlija sax-xifer bl-immigranti, il-vapuri Jade, Bahari u Atlantis. Iż-żewġ kumpaniji sidin ta' dawn il-bastimenti kienu qed jitħallsu 3,000 euro kuljum għal dan is-servizz. Netnews huwa infurmat li wara li dawn l-400 immigrant tniżlu Malta huma ttieħdu fiċ-ċentru ta' Ħalsafi u fl-Ister Barracks dan sakemm id-dokumenti tagħhom jiġu proċessati. Kien f'Mejju li għadda meta l-Prim Ministru Robert Abela iddikjara li l-immigranti mhumiex se jiddaħħlu f'Malta sakemm jintlaħaq ftehim mal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Qabel tintlaħaq dik is-soluzzjoni Malta mhijiex se tippermetti illi dawk l-immigranti jidħlu fil-portijiet tagħna. Realtà hija li pajjiżna ma jiflaħx iżjed fuq il-kwistjoni tal-immigranti. Iżda din id-deċiżjoni kellha tinbidel is-sibt bil-lejl wara li skont rapporti inqala l-inkwiet fuq wieħed mill-vapuri għalkemm sorsi oħra qed jibqgħu jinsistu li l-bastimenti kellhom jiddaħħlu minħabba l-maltemp qawwi li kien hemm fuq il-baħar. Intant f'komunikat minn Kastilja, il-Gvern ammetta li għadu għaddej b'negozjati għar-rilokazzjoni li jfisser illi se jibda jiddiskuti issa wara li daħlu l-immigranti. Eżatt l-oppost ta' dak li kien wiegħed il-Prim Ministru fl-4 ta' Mejju li għadda. Il-pożizzjoni tal-Kummissjoni kienet li nitkellmu bl-invers l-ewwel jiddaħħlu u mbagħad wieħed jibda jiddiskuti dwar il-possibilità ta' relokazzjoni. Pożizzjoni tagħna jiena żammejt sod fil-pożizzjoni li dik ma kienx pożizzjoni sodisfaċenti għax kif ġara fil-passat nafu x'jiġri jidħlu u ma tinstab soluzzjoni. Fl-ewwel 5 xhur ta' din is-sena diġà daħlu f'pajjiżna mal-1400 immigranti li ħafna minnhom għadhom sa issa ma ġewx rilokati.